Hemm parti minni li temmen li ħafna mill-ħajja hija li titgħallem kif għandek tmut. I don't know, for maybe it's just me trying to justify Le, mux death to għetajta myself. affarijiet bla sens. Kultant tafx naħseb Mhux is-soltu jgħidu li dik. Le, tajt punt profond fl-opinjoni tiegħi. Kultant naħseb li tlifna is-sens ta' rassenjazzjoni. Ġifieri qabad nil-bar palissa, ma kan niftakar per kont nżur mis-Siri San Vincenz fejn ħafna sofferenza, eċetera. U dejjem qed tiltaqa' mal-mewt jiena f'Missiri sakemm għadda l-ħajja l-oħra fil-kamra tiegħu. Naħseb mietu 12 persuna. Ġidat dejjem jiltaqa' mal-mewt. U tidħol dik is-sens ta' rassenjazzjoni, ġifieri preparament ukoll għall-ħajja wara l-mewt jekk hemm għax mistoqsija li għadni m'għandix risposta liha. Imma naħseb normalment tant kemm aħna fiċ-ċirku li ngħixu llum ċirku serkis ta' ġifieri, l-individualizmu kollox ġiplaw, eċetera, diskutejnija li wkoll. Imma ma nagħmlux daw ir-riflessjonijiet profondi. U naħseb dal-element ta' rassenjazzjoni u preparament għal dat ċiklu kraħ fil-ħajja ma nagħmluhiex. U dik tlifnija meta nqablu ma' soċjetajiet antiki, is-soċjetà Maltija, soċjetà moderna, inkluż is-soċjetà Maltija, hija soċjetà ta' illużjoni narajn. U falsità estrema, ġifieri, fejn ħarbu minn dawn il-mistoqsijiet. U dawn il-konversazzjoni anki ma' sħabek, dil-konversazzjoni fuq il-mewt kemm tagħmilha? Ma oħti nagħmilha sfortunatament ħafna aktar milli nixtieq. Anka dal-kumment ta' rassenjazzjoni ġifieri tkellimna ħafna dwaru. Miegħi nifsi nikkontemplah xi nagħmel ħafna meditazzjoni u darba kont rajt xi ħaġa speċta li tgħidlek li inti għandek every now and then tikkontempla ftit il-mewt tiegħek u tagħmel paċi ma gradwalment tul il-proċess ta' ħajtek tagħmel dejjem iktar paċi mal-fatt li inti m'intix għal dejjem u li l-affarijiet li ħadħalli warajk kienu jew almenu attentajt li tħallihom aħjar milli kienu meta sibthom, speċi dik hija parti kbira mill-filosofija tiegħi. Naħseb li the rise of social media hija speċi ta' l-appoġġew ta' kemm nippruvaw we distract ourselves from any form of contemplation u anka it continues to give you access. I think so celebrity is for me the ultimate distraction from the fact that you're going to die because people are revering me like a god. I'm not gonna die, żgur. Somewhere the subconscious tiġi dik il-logħba. U naħseb li social media taffordja għalek platform fej bażikament social media x'inhu l-page tiegħek hija art tal-żgħir fej in-nies jistgħu jiġu muk ituk like jew ħart jagħdulek proset kemm inti ħelwa, eċetera, eċetera. So you're getting a shot at celebrity even if you have the most mundane average life. And that is very appealing. U għajtajiet ħafna mal-fat li deep down we understand that there is a finitude to me, but I don't want to look at that finitude. And I will do anything. Jow ħankun fanatiku tal-futbol, jow ħanarma l-karozza, jow qabel kena speċi daw id-distrazzjoniet. Issa bil-mobile fidejna li jiena u kol għandi pjuttost problema bih. It's so accessible, jien kif jiġini nofs ħsieb faċli li kull marret namel, marriċ nuqt ninżel sal-garax, niftaħ il-karti, le nista' ħares, nafa sekilla l għandi buttuna waħda minnhom ħamra bomba xaħat, people still care about me, and I can go on. Parti l-idea ta' ċirku tiegħek fil-verità. Jiena għandi idejat naqra differenti fuq is-social media fis-sens. Naqbel ma' ħafna li għat, ma ninsewx li kiku ma kienx il-social media f'dal periodu ta' pandemija, kiku personi li għet jisofru l-izolamentu. Ġist biex nisottolinja minix najt li that's the only dimension ta' social media, I think it's one of them, pero ovvjament utilità kbira. Taħseb da bħal kollox ġifiri dejjem ikollok l-abjatu l-iswed ta' kull ħaġa. U ximkien xi gray area importanti. Ma naqbel miegħek, ġifieri l-bieraħ mitħabib tiegħi minn barra kantant konna ġibna l-band tiegħu Volker u mitbattak f'qalbu l-ġimgħa
kont nikorrespondi ħafna miegħu fuq Messenger, etc. U tħalt fil-konfos hemmhekk u kważi surreali, ġifieri għandek persuna miet imma għandek il-konverzazzjoni għadha hemm. Ġifieri, u forsi minn ċertu waqt allura tejn biex persuna ma jintilifx kompletament. Bħal meta inti bħal artist probabbli tikkontempla fuq il-fatt li forsi dik il-famuża li kont tuħrixtu dik id-diska famuża. Tanti famuża li nsejta, bro. Jiena nsejta. Ma kienx il-ġeneri tiegħek. Xi sempat fajla. Lucia u Samuel, ġibtu waħda tajba. Ġibtu waħda tajba. U rajt il-video wkoll. Il-video xogħol jiena dejjem hekk daw il-ġgajti tal-ġenna naħdem. Oħti wkoll għandha ġgajta tal-ġen madwara, tal-nis, u it was kind of like a collaboration bejn il-grupp ta' li konna iktar ta' triqna iktar rough around the edges tal-hip-hop, u uħti li dak iż-żmien kienu jagħmlu fil-femma tiegħi laqwa xogħol biżif ta' teleseries laqgħat sar Malta b'Evangelisti, u speċa it was that kind of collaboration. Il-punti li rrid ngħid li fej forsi sal-avvent ta' social media, Facebook, Instagram, TikTok, etc. L-aspirazzjoni ta' immortalità sa' ċertu punt kienet klabb esklusiv ta' min joħroġ video ta' ċelebrità, ta' min jagħmel album, etc. Illum kulħadd għandu dik l-opportunità. So it has sort of democratized that sort of aspiration. ċiviri ħaj